Il-membri tal-Gvern li votaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li titlob għall-inkjesta pubblika dwar il-proġett tal-Electrogas jirrifjutaw li jwieġbu għalfejn għamlu dan. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari Rosjen Cutajar, il-Ministru Camilleri ma rridx iwieġeb għaliex il-Gvern Laburista qed jibqa' jiddefendi dan id-deal, fil-waqt li Rosjen Cutajar lanqas biss wieġbet. Għaliex qed tibżgħu tiftu inkjesta pubblika dwaru, Ministru? Għaliex qed tibżgħu tiftu inkjesta pubblika dwaru? L-investigazzjonijiet isiru fejn għandhom isiru bil-mod. Ma tarax li kien hemm għalfejn ir-rapport rajtu, Ministru, inti. Jaħdmu u mbagħad wara naraw ir-riżultati. Inti rajtu r-rapport, Ministru. Bżonn isiru. Żgur li ma nkunx talimiet mill-Partit Nazzjonalista. Bil-Ministru jażel li għal darb'oħra iżeffen il-Partit Nazzjonalista fi froġa li jagħmel Gvern Laburista. Dan staqsejna li Segretarju Parlamentari Rosjen Cutajar x'komunikazzjoni kellha fis-snin li moddija mal-imprenditur Jorgen Fenek, implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizja. Iżda deputat Laburista deret iffastidjata ferm li għamilnila din il-mistoqsija u saħansitra qalet li dik il-ħajja personali tagħha u li mhux se tagħti rendi kont ta' dan lill-ġurnalisti. Minix ser inwieġeb mistoqsijiet ta' natura personali. Forsi qed tistaqsuni għax mara nistaqsina ma jidhirlix. Onorevoli, tifhem illi inti għandek kariga. Inkluż deputati f'dan il-Partit Nazzjonalista u tistaqsuhom fuq Onorevoli, inti għandek kariga fil-Gvern tal-ġurnata. Rosjen Cutajar ma ċaħditx lanqas ix-xnija li qed idur fil-kurituri ta' Kastilja dwar rwol ġdid fil-Gvern ta' Robert Abela. Dwar ir-rixafil ma weġibni. Dwar ir-rixafil hija prerogattiva tal-Prim Ministru. Kristina Majra għal Net News.